الكسحة ده الوضوء، وكل حط لبسلة مش هيك، ما كم يكتر كيسحة وتنفدك الكسحة تجوا، كم كيفرة وتنفدك النقاس تمحبة، كم يكتر ويرة، كم يكتر دفيشلي، كم يجالك يكتر دبعتي. كان سبيس إن قبلوا الفاميليا ما بيتا، إن قبلوا الفاميليا ما كنور، ما فوكلار، ما بوست ليزوم مسحانا. أش فيرامنت كل واحد وكل واحدة منا نبزون تا ريلازيونيات سيكوري، تا ريلازيونيات فين نحسونا محبوبين وفين نستو نحبو. إما داون يكا احنا نريدوهم، يكا احنا نحسو اللي عنا بزونهم، يكولنا نحتمو عليهم، يكولنا نحتمو عليهم. التايب دايم تريد تخدم عليه. الحزين يجي وحده، والحزين فاتش لي نقو فيه بموت سبونتانيو من غير ما نندوناو. إما التايب كله تتخدم عليه. الفانجيلو تال-لوم يعطينا diversi suggerimenti كيف نستو الفاميليا تاعنا نعملوها تسو بيتا فين احنا ستس نحسونا في الباتش في الكويت، فين نحسونا محبوبين وفين نستو نحبو. ينا سنسمي بيشي بونتي الفانجيلو ومملي مملي ودانس حفنا اللوم الفانجيلو ومملي بتفسرت سبيح suggerimenti utli għal-familji tagħna. Jien se nsemmi bixxi punti skont kemm il-ħin jippermettilna. Jekk taraw din l-ewwel slide quddiemkom, l-ewwel u t-tieni waħda, tindunaw illi f'daqsxejn ta' paragrafu, dak huwa paragrafu wieħed maqsum fit-tnejn, f'daqsxejn ta' paragrafu tissemma ħames darbiet dak il-paragrafu, ħames darbiet il-liġi tal-mulej, il-preċetti tal-mulej. U mhux għalxejn isemmihom ħames darbiet sal-luqa. Għaliex? Isemmihom ħames darbiet għax huma ħamsa l-kotba tat-Turaħ. Huma ħamsa l-kotba li juru xi rejt Alla xi xtieq Alla mill-bniedem. Mingħajr ma nidħlu fid-dettalji tal-Vanġelu għalfejn Marija u Giuseppi telgħu fit-Tempju ta' Ġerusalem. Għalina kemm hi fiċ-ċentru il-kelma ta' Alla. Kemm fin-nofs ix-xewqa ta' Alla, x'hemm fin-nofs tal-familja tagħna. Kieku jkollna ngħidu hekk, kemm nippruvaw nistinkaw u naħdmu biex nisimgħu il-kelma, nirriflettu fuqha u nippruvaw inpoġġuha fil-prattika. Imma dan għalfejn hekk għax Alla jridu, għax bil-fors, għax xi ħadd jikkmandana, għax xi ħadd jimponilna. Jew forsi għax b'dan il-mod nistgħu ngħaddu minn bejn id-diffikultajiet u l-problemi li naffaċċjaw fil-ħajja tal-familja tagħna. Smajna fl-ewwel qari u anke fit-tieni qari. Tliet episodji mill-ħajja ta' Abraham, interessanti llum l-ewwel qari u t-tieni qari. L-ewwel episodju Abraham jitlaq l-avventura jitlaq u hu Sara jibdew avventura ġdida. Bħal ma tagħmel int mal-mara tiegħek int mar-raġel tiegħek fil-bieħ ta' żwieġ. Avventura ġdida jitlaq. Imma kif jitlaq Abraham? Wara li jkellmu Alla. U liema direzzjoni jieħu? Id-direzzjoni li jagħtih Alla. L-ewwel episodju li jissemma mill-ġraja ta' Abraham. Hekk jekk kallawx fil-bidu ta' dejn il-mixja li nagħmel flimkien mar-raġel tiegħi flimkien mal-mara tiegħi. Parti l-kbira tagħna u xek, iċċelebrajna s-sagrament ta' żwieġ. U allura suppost jew ippruvajna npoġġuh fil-bidunet ta' din il-mixja tagħna. Imma mhux biżejjed, għaliex? Għax fin-nofs inqala l-inkwiet. Fin-nofs inqala trabil. U l-ewwel inkwiet li kellu Abraham x'kien li ma setax ikollu tfal. U dan l-inkwiet ta' Abraham huwa attwali ħafna anke. Però ma neħlux mal-isterilità u mal-fertilità.
Ejju nporġu fl-inkwit ta' Abram fil-mixja tiegħu ma' Sara. L-inkwit tagħna li ntaqgħu fil-ħajja tal-familja tagħna, fl-istorja tal-familja tagħna. U hemmhekk x'jerġa' jagħmel Abram. X'jerġa' jagħmel Abram. Ara taħsbu li ma fittiex tal-mezzi naturali kollha u l-mezzi artifiċjali kollha. U dak li kien qed tagħti x-xjenza dakinhar, ara taħsbu li ma fittiex. Imma hija d-direzzjoni li jagħti ħalla li tmexxih. Hija dik id-direzzjoni li jagħti ħalla li tmexxih fil-ħajja. U jerġa' jinqala l inkwiet akbar Abram iktar il-quddiem. Meta Isaak isir adolexxenti isir żagħżugħ. Bħalma jinqala lilek lili lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Meta ż-żagħżagħ tagħna jsiru adolexxenti jsiru żagħżagħ. U jispiċċa, interessanti, din il-fażi tispiċċa billi Abram ikollu jmur joqtol lil Isaak. Bħalma jien tittoqtol lill-ibnek adolexxenti, x'jiġifieri toqtol iva, iva. Lill-ibnek adolexxenti tittoqtlu fejk, inkella ma jikbirx. Titħallih jitlaq, inkella ma jikbirx. Tittejt jien daqshekk missier omm ta' dan it-tifel, daqshekk, dan issa għandu ħajtu, dan irid jitlaq, ma nistax tibqa' ninglobah fija, ma nistax tibqa' nikkontrollah kif irid hu, kif irid jien u kif nixtieq jien, dak mhux tiegħi. Interessanti, dik il-prova li għamillu Abram li għal-prova ta' kull familja, ta' kull wieħed u kull waħda minna. U jerġa' interessanti iktar għax kif Abram ikun lest li joqtol lil Isaak, imbagħad l-anġlu jżomlu idu. Abram ikun kapaċi jsir missier il-ġnus kollha dak il-ħin mhux qabel. Dak il-ħin. U Isaak kif jinżel mill-muntanja isib il-mara, isib il-Rebekka, interessanti. Ma jikbirx Isaak qabel ma missieru jkun kapaċi joqtlu f'qalbu. Il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla li d-dawlek kif iġġib ruħek mar-raġel tiegħek, mal-mara tiegħek, kif iġġib ruħek ma' wliedek, kif iġġib ruħek mal-ġenituri tiegħek, kif iġġib ruħek ma' ħutek, u trid tismagħha l-ħin kollu għaliex, għax aħna nimxu bil-maqlub. Għax aħna l-moħħna qasir, l-moħħna żgħir. Il-moħħna ma jifhimx, ma jifhimx. Aħna jidrilna li nifhmu ħafna. Imma għandna bżonn ta' ħafna umiltà. Biex nimxu minnar ma nweġġgħu aħna minn ma nweġġgħu l-ħadd ieħor. It-tliet provi kbar ta' Abram li huma l-provi tagħna wkoll. U allura għandna bżonn li Alla jdawwalna. Għandna bżonn li Alla jmexxina fil-ħajja tal-familja tagħna. Imma jekk inkomplu l-qalbu fil-Vanġelu, fil-paragrafu ta' wara, għandna lil l-Ispirtu Santu li jissemma tliet darbiet. Tliet darbiet. Ħames darbiet il-liġi t-toraħ, l-ħames kotba tal-Antik Testament, l-iktar importanti l-Pentateuku, Ġenesi, Esodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju. Tliet darbiet l-Ispirtu Santu, il-milija l-Ispirtu Santu. Dan ir-raġel mimli bl-Ispirtu Santu. Minu l-Ispirtu Santu? X'inhu l-Ispirtu Santu? Huwa l-enerġija, huwa n-nar, huwa l-emozzjoni, huwa l-qawwa tar-relazzjoni. Dak l-Ispirtu huwa l-imħabba, l-imħabba. U hawnhekk il-Vanġelu jrid jgħidilna li l-familja li tista' timxi fuq regoli biss. U laqas sa timxi fuq emozzjonijiet biss. Imma għandna bżonn ta' tnejn. Għandna bżonn li jkollna emozzjonijiet però wieħedhom ma nagħmlu xejn bihom ta'. Wieħedhom għax l-emozzjonijiet iħarbu bina. Hemm bżonn ta' regoli, hemm bżonn ta' direzzjoni. U jekk aħna għandna impulsi stinti emozzjonijiet li jenuna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, hemm bżonn ta' direzzjoni li tiġi mill-kelma ta' Alla. U l-istess direzzjoni toħloq emozzjonijiet pożittivi. L-istess emozzjoni tħejji l-art biex aħna l-koll nirċievu u nżommu fina l-Ispirtu Qaddis li jgħinna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Imma hemm xi ħaġa oħra fil-Vanġelu. Mingħajr ma nidħlu fid-dettalji, jekk qed innutaw laqas biss provajna nfissru is-sabieħ tal-Vanġelu tal-lum, kemm hu sabieħ il-Vanġelu tal-lum. Qas provajna nfissru biss. Hemm dettalji oħra importanti. Din il-koppja li għadha qed tibda, Marija Giuseppe b'Tarbija, issib raġel xwejja ħlija tiegħha lajnuna, jagħmilha counseling, jagħmilha ta' direttur spiritwali. Kemm nixtieq li kull koppja, mhux biss iż-żgħar, imma anke l-kbar, kulħadd għandna bżonn tal-anzjan
għanna bżon tal-anzjani, għanna bżon ta' persuna li tejna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għanna bżon ta' nies li jeluna biex narfu x'ixtieq Alla mir-relazzjoni ta' bejnietna. Inkella x'jiġrilna, x'jiġrilna. Meta aħna ngħixu bl-illużjoni li aħna kapaċi nimxu weħedna fuq saqajna, x'jiġrilna? Jiġrilna li nidħlu fil-ħajt, nitkissru u nkissru u nibqgħu nimmaġinaw li aħna kapaċi nsolvu, li aħna kapaċi nirranġaw. Imbagħad fl-aħħar, meta niġu b'darna mal-ħajt, meta niġu fl-estremità, imorru nfittxu l-għajnuna imma jkun tard wiesq. Għaliex, għaliex, għax ngħixu bis-sensazzjoni żbaljata, falza li aħna kapaċi nimxu fuq saqajna weħedna. Mhux veru, mhux veru, jien ma nistax ngħidilkom illi mmur fejn żewġ persuni darba fix-xahar. Wieħed waħda biex tgħinni umanament u persuna oħra biex tgħinni spiritwalment. Fil-mixja tiegħi u dan matul ħajti kollha. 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 U jien ngħix waħdi. Aħseb wara familja b'żewġ persuni, bit-tliet persuni, b'erba' persuni. Għandna bżonn tal-umiltà, tal-umiltà li nfittxu direzzjoni fil-ħajja. Dan ngħidu b'mod speċjali lil ħafna koppji li qegħdin fl-aħjar, fl-eqel tal-ħajja tagħhom ta' żwieġ. Problema kbira, għaliex għax miex ħin niżżewġu jew aħjar mill-mamudija tal-ewwel tifel u xi drabi tiġi tard, tiġi ħafna tard illum. Sa tsal-ewwel tqarbina, mbagħad sal-griżma. Imbagħad wara gap enormi kbira. U nimxu weħedna, weħedna, bl-illużjoni, bl-illużjoni kbira. U xe, illi aħna weħedna kapaċi nkampaw, kapaċi nimxu. U nimxu ta', u nimxu, imma meta tfittex direzzjoni, inti nduna tgħid kemm kont baħnan, kemm kont fidejl fis-sens dispreġettiv tal-kelma, ma fittex direzzjoni qabel, ma fittex min jgħin qabel fil-ħajja ta' żwieġ. Kemm batejt għal xejn, kemm batejt għal xejn. Qed ngħidha dejn għal min ma jitkissirx. Imma min jitkisser imbagħad ħafna drabi u x'hekk jibqa' jgħadda s-rasu u lanqas meta jitkisser ma jfittex għajnuna. Aħna bnedmejn li għandna bżonn wieħed tal-ieħor. Għalhekk m'aħniex weħedna, għalhekk ma ngħixux weħedna fi gżira. Għalhekk mhux kull wieħed jgħix għalih waħdu ma ngħixu flimkien. U għalhekk Alla riet għażel li aħna ma naqgħux mis-sema weħedna ma nitwildu minn mara u raġel, minn mara u raġel. U nippruvaw kif nippruvaw nbenġlu u nraqgħu dawn il-mara u r-raġel u nippruvaw nirranġawhom kif idrilna kif irridu aħna, il-tarbija, il-ħajja tibqa' tiġġenera minn mara u raġel. Minn mara u raġel. Allura l-iktar post adattat fejn din it-tarbija tikber jibqa' l-kuntest ta' mara u raġel. L-aħjar ambjent fejn tarbija tikber jibqa' il-kuntest ta' mara u raġel. Aħna l-lajbirek u x'hekk f'kollox organiċi f'kollox. U lest li nħallsu l-belli liri u x'hekk bl-illużjoni li dak li nixtru biżejjed jgħidu nisma' dan x'ismu naturali ta' biżejjed, biżejjed jgħidulna. Fra drabi nibelgħu u nixtru u nħallsu l-belli liri għalija, il-familja le. Il-familja mhix problema jekk ma tkunx naturali. Mhix problema. Mhix problema. Noqgħdu naqra attenti għax lest li nistinkaw naħdmu għal kollox u m'aħniex kapaċi naħdmu u nistinkaw għal dak li hu l-iktar essenzjali, li hu l-iktar importanti. U dan mhux biss għalina li niġu għaw fil-Knisja, imma anke għal dawk li ma jemmnux għaliex, għax aħna soċjetà waħda. Aħna soċjetà waħda. Jien ma nistax nippretendi li naqbad u npoġġi u noqgħod ma' persuna oħra mingħajr ma nitgħallem kif, mingħajr ma naf x'inhuma relazzjonijiet. Ma nistax, ma nistax. Sewwa, mela biex imur naħdem jien nagħmel sitt sigħat minn sigħat xogħol kuljum, jekk nagħmilhom, dak irid nistudja, irid naħdem, irid nistinka, biex inqatta u x'hekk l-iktar ħaġa importanti ta' ħajti ma' persuna oħra, il-ħajja tiegħi naqsa ma' persuna, dak m'hemmx problema dak. Kapaċi nagħmlu waħdu. Waħdi. Waħdi. Mu veru xejn, hemm ċertu affarijiet li ma tixtrihomx bi flows. Imma tixtrihom biss bis-sakrifiċċju.
Tixtrihom biss billi tieqafu tirrifletti. U għandna bżonn nieqfu u nirriflettu iżjed. Iżjed. Dan li qed ngħid iktar milli jottalikom li qegħdin hawn u x'hekk, x'qegħdin hawn għax tintfittxu xi ħaġa, qegħdin hawn għax tridu verament tibnu. Ngħidu lill-pubbliku in ġenerali llum kulħadd jisma' minn hawn u minn hemm. Ejhom nitolbu lill-mulej verament. Biex nirrispettaw mhux lilu lilna nfusna. Nirrispettaw lilna nfusna. Nirrispettaw din l-eredità għaw minn laqas li tgħidilha naturali, ħanidula soċjali. Imma inti sabiħ tarmih. Aħna daqs kemm naħlu flus biex nirrestawraw biċċa ġebla x'imkien. U l-familja, le l-familja mhux nirrestawraw għandha adattaw. Il-familja hija xi ħaġa mhux antika. Tradizzjonali tal-basa, imma attuali, qed ngħixu fiha għandna bżonn għall-lum, għandna bżonn għall-lum. Imma titlob is-sakrifiċċju, xejn ma jiġi mingħajr sakrifiċċju. Jew nitolbu lill-mulej biex illum fil-festa tal-familja. Nieħdu ħsieb il-familja tagħna bis-serjetà. U jekk hemm bżonn nagħmluha żliet deċiżjonijiet, issa jekk alla jrid minn Jannar il-qudiem nerġgħu nibdew bil-laqat hawnhekk, kull imkien hemm laqat fejn tmur, kull imkien. U għanna bżon ta' ritmu ta' laqat. Ma tgħidx u jgħan kultant nisma' xi ħaġa fuq ir-radio, u jew kultant nara programm interessant fuq television, u jew mbagħad inqalle fuq l-internet u nara. Kemm hawn, kemm naf jien żgħażagħ. Ifittxu fuq sinjali li r-relazzjoni mhux qed taħdem sew. U jfittex fuq l-internet. Bħal meta jien tħoxx xi ħaġa u tfittex fuq l-internet u tagħmel xi ġi mankwetat, ma tmur għandek tagħmel dejrek isma' ħejjek mhux hekk tal-affarijiet ta'. Jew bil-maqlub. Fittex m'għandi xejn, potkur ħed tabi li jisma' għandek xi ħaġa gravi ta'. Le insolvi għaliex. Imma fejn l-idija l-autosuffiċjenza jien kapaċi insolvi kollox waħdi. Interessanti hija. U mhu veru xejn. Mhu veru xejn. Jew nitolbu lill-mulej jagħtina ftit umilta biex nieħdu ħsieb bis-serjetà lilna nfusna. Mhux biex inħobbu lilu. Ma jinteressax li nħobbu lilu. Jinteressax li aħna ngawdu l-imħabba u s-sħana ta' relazzjoni fih dan il-familja tagħna.